Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Apostli tiegħu: Taħsbux li jiena ġejt inġib il-paċi fuq l-art? Ġejt inġib mhux il-paċi imma s-sejf. Iva ġejt nifret lill-bniedem minn missieru, lill-bint minn omma u lill-mara minn omm żewġha. U l-bniedem ikollu n-nies ta' daru stess edewwa tiegħu. Min iħobb lill-missieru jew lill-ommu żjed minni ma jistoqlux li jkun miegħi. Min iħobb lill-ibnu jew lill-bintu iżjed minni ma jistoqlux li jkun tiegħi. U min ma jirfax salibu u jimxu warajja ma jistoqlux li jkun miegħi. Min isib il-ħajtu jitlifha u min jitlef lil-ħajtu minħabba fija jsiba. Min jilqa lilkom jilqa lili u min jilqa lili jkun jilqa lil dak li batni. Min jilqa profeta xu profeta, ħlas ta' profeta jieħu. U min jilqa bniedem ġust ta' xu ġust, ħlas ta' wieħed ġust jieħu. U kull min jagħti mqar ta' tsilma frisk il xi ħadd minn dawn l-iżgħar għaxu dixxiplu, tassew ngħidilkom li ma jitlifx il-ħlas tiegħu. Meta mbagħad Ġesu temm jagħti dawn it-twissijiet lit-12 il-dixxiplu tiegħu, telaq minn hemm biex jippredika fil-bliet tagħhom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Din is-silta mill-kapitlu 10 ta' San Mattew miktuba f'kuntest speċjali ħafna. Il-kuntest meta l-komunità nisranija kienet għaddejja minn persekuzzjoni li żjed ħarxa. It-twemmin f'Ġesu kienet jifret il-familji, iwassal għal-mewt, joħloq inkwiet u kultant ukoll konflitt. Il-kelma ta' Ġesu tiġi mfakra f'dan il-kuntest, kuntest ta' għażla li mhix dejjem faċli. Bħal min irid jagħżel bejn it-tajjeb u l-ħażin. Mulux kont qed naqra ktieb Dying to Live ta' Daniel Vella li jġib rakkonti ta' diversi refuġjati u migranti. U kien hemm ġurnalist li ġie persegwitat għax għamel xogħlu. U missieru qallu tinsiex ibni, jekk tagħmel it-tajjeb trid tħallas il-prezz. U spiċċa biex kellu jitlaq mill-pajjiżu u jibda il-vjaġġ ta' ħelsien li sar trauma fih innifsu. Kultant aħna meta niltaqgħu ma' dawħutna fuq xi laqxa fil-Mediterran ma nirrealizzawx l-istorja tagħhom x'inhi. Ħadd ma jitlaq daru b'kapriċċ. Imma din il-kelma li qal missier dal-ġurnalista li kellu jaħrab minn pajjiżu u jfittex il-libertà fl-Ewropa biex imbagħad ġie umiljat u stmat mhux ta' bniedem forsi minna stess. Għax din hija d-dilemma qed ifittex il-libertà u jispiċċa trattat ħażin. Il-prezz għall-verità
ma ħalsux biss pajjiżu imma wkoll hu jfittex il-libertà. L-istejjer ta' vera iġaluk taħseb. Ma dan il-kliem huwa kliem li jotta likom ukoll eżis membri tal-korp tal-pulizija. Għaliex id-dover tagħkom iġalkom kontinwament tagħmlu għażliet li fuq il-karta jidhru faċli imma fir-realtà tal-ħajja mhuma faċli xejn. Xi jfisser meta Ġesu jgħid min iħobb il-missieru jew l-omm iżjed minni ma jistoqlux ikun miegħi? Qed jitkellem dwar il-konflitt fil-kuxjenza. Meta inti biex tagħmel is-sewwa tista' forsi xellifa ma' minnu l-iżjed għażiż għalik. U hekk jitkellem ukoll mal-uliet. Inti għandek xi ħadd qrib tiegħek, imma liġi suppost hija l-istess għal kulħadd. U inti tinfurza tħossok f'dilemma kbira. Inutli ngħidu li dawn id-dilemmi, daw il-konflitti fil-qalb u l-kuxjenza tagħna ma nħossuhomx. Illum iridu nitolbu d-dawl biex nażlu tajjeb. Jiena nisma' lil Ġesu fil-Vanġelu tal-lum jitkellem dwar il-ħlas li jingħata għal min jilqa' l-profeta, għal min jilqa' lil-ġust, għal min jagħti imqartazza ilma friska lil xi ħadd minn dawn l-iżgħar għax hu dixxiplu. Ftakart fil-ħajja u s-servizz tagħkom fost il-komunità. Min jaf kemm wens u protezzjoni ġibu bil-preżenza tagħkom. U tgħiduli din il-ħaġa tiswilna wkoll prezz. Jiddispjaċini bħalma jiddispjaċina l-koll meta nisma' li waqt li intom qed tinfurzaw il-liġi xi ħadd minnkom iweġġa' għax irid ikun tarka kontra min hu vjolenti u kultant malizzjuż u bla qalb. Intom tafu iżjed minna l-koll li l-ħażen kultant ikun pass jew mija qabilna. Għalhekk l-appell tiegħi llum huwa li aħna nkunu magħkom, eżis membri tal-korp tal-pulizija. Naf li l-Istat jagħmel ħiltu biex jagħtikom il-mezzi, l-għajnuniet, ir-riżorsi essenzjali biex il-ħakma tad-dritt fostna ma tkunx sabiħa biss fuq il-karta imma realtà. Aħna qegħdin ngħaddu staġun meta għajnejn min għandu il-poter fid-dinja imsamrin fuqna biex iqisu l-passi li nagħmlu, l-għażliet li nagħmlu. Jalla l-għażliet li nagħmlu ikunu għażliet ta' legalità, ta' ġustizzja u ta' integrità. Jiena ġej kont nara billboard, se nikkwota għaliex ġiet ġabet il-kelma tal-President, il-billboards l-oħra nħallihom. Ma kien hemm kelma li qal il-President ta' Malta. Għada naħsdu dak li niżerow illum għal il-President Vella. U hekk ukoll fil-ħidma tagħkom. Jekk intom illum tiżerow il-frott tal-etika, naf li l-Kummissarju jixtieq jippromovi iżjed din il-ħaġa. U hemmhekk hija d-direzzjoni ġusta. L-integrità, l-imparzjalità li ċ-ċittadin qudiemkom iħossu protett u minnu jemmen x'jemmen, jaħseb x'jaħseb. Dawn huma żerrijat ta' libertà, ta' rispett li l-qudiem
jagħmlu frott kbir. It-talba tagħna hija magħkom u għalikom kif inhu wkoll għalikom u b'dover is-sens ta' rattiħaj lilkom u lill-familji tagħkom. Għax illum bdejt bil-konflitt li semmi l-Ġesu, ma jiena meta nara membru tal-korp tal-pulizija ngħid il-familja tiegħu ommu, missieru, martu u liedu jaraw ħireġ għax-xogħol u f'qalbhom jgħidu talba ċkejkna ta' ħarsien, ta' għoża, ta' mħabba. Dik il-ħarsa ta' għoża u ta' mħabba tkun il-ħarsa tagħna wkoll fuqkom waqt li nitolbu għalikom tkunu verament dawk li mingħajr ma tħarsu lejn l-uċuħ tiżguraw is-saltna ta' dritt f'pajjiżna.